Tnediet konsultazzjoni pubblika li għandha lan li tirrevedi setturi uniċeċ turistiċi li effettivament waslu għal politika u viżjoni effettiva għat-turiżmu. Waqt din it-tnedija li saret il-ġimgħa filgħodu fil-preżenza ta' diversi msieħba fil-qasam turistiku, il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis tkellem kif dan huwa parti mill-proċess ta' reviżjoni tal-Politika Nazzjonali għat-Turiżmu. Għal dan il-għan kien varat dokumenti formulat minn numru ta' parametri meqjusa bħala bżonjużi għal kompetittività kontinwa ta' pajjiżna. L-aċċessibilità, il-prodott turistiku, ir-riklamar u għawdex bħala destinazzjoni distinta huma fost l-aktar oqsma li se jkunu indirizzati. Zammit Lewis qal li dan se jsir anki jekk fl-aħħar xhur kienu reġistrati l-aqwa riżultati fit-turiżmu fis-snin sħaħ. Mela, sejrin tajjeb fis-settur turistiku, irridu nikkonsolidaw dak li ksibna. Irridu wkoll inżommu il-pajjiżna kompetittiv. Dan huwa setturi li jevolvi jinbidel ħafna. Din il-politika toffri qafas għal dan. Il-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta ukoll se tkun parti integrali minn din il-politika. Il-dokument konsultattiv hemm parti fuq l-Air Malta ma ninsawx illi ġibinna 45% tat-turisti lejn pajjiżna l-urija parti integrali minn din il-politika. U allura iva l-Air Malta hija msemmija b'mod mill-aktar wiesa f'dan id-dokument. Il-Ministru Zammit Lewis tkellem ukoll dwar kif 18 il-lukanda se tibbenefika mill-inizjattiva fejn kien hemm aġġustament fil-politika dwar in-numru ta' solari tal-lukandi. Dan se jfisser żieda ta' 1200 sodda. Il-politika nazzjonali se tkun finalizzata sa Marzu li ġej biex minn hemm tittieħed azzjoni immedjata bil-għan li jkompli jikber wieħed mill-aktar setturi b'saħħithom u li jagħtu kontribut lill-ekonomija Maltija.